ta' eluf f'Malta li brida jimxu ma'hom. Wieqfa, doloruża, qalba minfuda b'7 tisjuf għal 7 mumenti ta' dbatija. Il-profezija ta' Xmun, il-ħarba lejn l-Eġittu, it-terfin ta' bina fit-Tempju, il-laqgħa ta' Ġesu fi triqtu lejn il-Kalvarju. Is-salib, ġisem bina mifrux f'ħoġora mejjed qabel iż-żmien, u d-difna. F'kull mument li iva tagħha tiġġedded, għax il-fidi mhijiex episodju ta' darba, ivvjaġġ kontinwu. F'dal-jum inwaħdu l-iva tagħna ma' tagħha, u d-dulur tagħna ma' tagħha. Dulur li kultant ma nsibux l-għaliex tiegħu, u li fih kollox ikun jidher mitluf. F'Marija imma kull dugur jidher mifhum, u fiha wkoll narfu li fost id-dbatija il-qalb taf tibqa' tħobb. Ħafna jtirqu magħha biex jerħu d-dulur tagħhom fi ħdana, oħrajn b'sens tandiema b'tama li bħala joqorbu lejbina. Il-passi tiegħi x'qed ilisnu. Il-jum it-tajjeb. Illum 27 ta' Marzu fil-Gżejjer tagħna niċċelebraw Jum id-Duluri. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja ta' Ġiesu ġewwa l-Belt Valletta. Jikkonċelebraw il-Patrijiet Franġiskani Minuri. Illum f'din il-festa tant tal-qalb tagħna l-Maltin nitolbu lill-Omna Marija sabiex inpoġġu f'riġlejha id-dbatijiet tagħna u nitolbuha għal paċi fid-dinja. L-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispiritu Santu Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti jew narfu tijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa din il-tifkira devozzjonali tad-duluri ta' Marija Santissima. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġini li l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla fil-ħsieb moħbi tiegħek intrid tittemm il-passjoni ta' Kristu ibnek fil-membri tiegħu imġarbin minn niket tal-ħajja u minn hemm bla qies. Kif ridt li l-omm imnikta ta' ibnek tieqaf ħdejn is-salib tiegħu waqt li kien imut, hekk għati lilna biex bħala aħna dejjem nieqfu maħutna
fit-tiġrib tagħhom, ħanuruhom imħabbitna u nkunu ta' faraġġ għalihom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għalna u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra lill-Lut. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħen għoli u bid-dmuħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Fit-tiba tiegħek mulej salvani. Fit-tiba tiegħek mulej salvani. Fik mulej jien nistken. Ma jkolli qatt ta' xnirex. Fil-ġustizzja tiegħek salvani. Għatini widen u fit-tex eħlisni. Fit-tiba tiegħek mulej salvani. Kun blata tal-kenna lija, fortizza qawwija ta' salvazzjoni. Inti l-blata u l-fortizza tiegħi f'ġieħ ismek mexxini u wassanni. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Oħroġni mix-xibka li ħbew għalija, għax inti l-qawwa tiegħi. Fidejk jien nerħi ruħi, int teħlisni mulej Alla tas-sewwa. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Imma jien fik nittama, mulej jien ngħidlek Alla tiegħi int. Fidejk xortija, eħlisni minit l-edewwa, minit dawk li jieħduha kontrija. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Kemmu kbir il-ġid tiegħek mulej, li jien irfajt għal min jibża minnek, li jien tħejjejt għal min jafda fik quddiem il-bnedmin kollha. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Sekwenza. Wieqfa kienet imbikkija, l-om ħdejbina fit-tbatija, fuq salib imdendel. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak l-imrar bluġieħ mitmuma, nifet sejf in-niket. Kemm tbatija f'qalb muġuha, li madwejja li jifnuha ħasset l-om minn birka. Xweġa ġarbet u xkefrija, meta ratu fit-tbatija l-om lil-bina Alla. Qalb kull bniedem tħossa liha lill-om Kristu u kemm tibkija x'in taraf dil-ħasra. Min ma jħoss id-dwejjaq tagħha x'in ta' Kristu l-om jilmaħħa f'niket kbir ma' bina. Għadnu biet ta' ġensu ħati li Ġesu iratu jibati taħt is-swat bla ħniena. Rat l-bina u baqgħet miegħu f'dak l-imrar tal-mewta tiegħu waqt li ħarġet ruħu. Omm wajn ta' mħabba lija ġenn inħoss dik id-tbatija biex jien nibki miegħek. Kebbes f'qalbi nar ta' mħabba la tħallija qatt tittabba imħabbti għal Kristu. Omm qaddisa isma' talbi, dawk il-pjagi qiegħdli f'qalbi tibnek Ġesu msallab. Aqsam miegħi d-tbatija għal Ġesu li mħabba fija xerred demmu kollu. Ħdejn Ġesu nibki d-nubieti, fis-salib nara ħtijieti sakemm ngħix dil-ħajja. Kemm nixtieqni nibqa' miegħek mas-salib u fid-dmuħ tiegħek nissieħeb minn qalbi. Verġni mbirka omm qalbina u rimijaj din ħniena biex inħoss l-indiema. Mewt Ġesu qedli qudiemi fuq il-pjagi jkun biss klimi u l-passjoni tiegħu. Ġenn inħoss il-pjagi fija, is-salib u kull tbatija u nissaffa b'demmu. Verġni mbirka jaf miegħi f'jum il-ħaq biex fit-tmiem tiegħi fin-nar qatt nintilef. Bis-salib fi triq wennisni u b'mewt ibnek omm ħarisni
żomm nisħif fi grazzja. Meta jmut da ġisem f'qajjar, għamel int li jien nittajjar lejn is-sebt tal-ġenna. Amen. Inja l-Verġni mqazza Marija, għax tħaqqilha glorja tal-martirju li bla ma mietet ġarbet ħdejn is-salib tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb u jaqaf ħdejha, qal lill-ommu Mara, hawn u ibnek. Imbagħad qal id-dixxiplu hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. L-aħwa ġimgħa qabel il-ġimgħa l-kbira nisimgħu din il-kelma mill-Vanġelu ta' San Ġwan, id-dixxiplu ħada għandu. Id-dixxiplu laqa lill-mamà ta' Ġesu fid-dar tiegħu u l-impennu li jieħu ħsiebha bħala ommu. Dan kien wieħed mit-testmenti ta' Ġesu minn fuq is-salib. Idur lejn ommu u jafda fidejn id-dixxiplu, id-dixxiplu l-maħbub, Mara hawn u ibnek. Imma li d-dixxiplu l-maħbub ukoll jgħidlu hawn hi ommok. Jafda ilu. Il-kelma ta' Ġesu tfisser ħu ħsiebha. U l-kelma li jgħidilna l-Evanġelista u d-dixxiplu ħada għandu ma jfissirx biss li jaċċetta l-impenn li joffrilu Ġesu li jkun bħala iben għal Marija ta' Nażaret, imma wkoll li jidħol fl-iskola tagħha li jitgħallem minnha. Aħna wkoll illum f'jum id-Duluri ejjew nitlu fl-iskola ta' Marija, nitgħallmu minnha. U x'nitgħallmu minn Marija? L-ewwel qed nitgħallmu l-umiltà kbira tagħha. Hi li kienet tfajla irżina, l-Anġu Gabriel jgħidilha li se ssir omm Alla, u l-kelma tagħha hija kelma ta' umiltà u ta' ubbidjenza. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej, ikun minni skont kelmtek. Hija l-mara mhux biss tal-umiltà u l-ubbidjenza, hija l-mara tas-servizz, tal-qadi. L-Anġu Gabriel jgħidilha li bħala sinjal tal-qawwa ta' Alla il-qariba tagħha Eliżabetta diġà kienet fis-sitt-xahar ta' tqala tagħha. Dik li għaliha kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. U x'tagħmel Marija? Tħalli kollox, titlaq lejn il-għoljiet tal-Ludija u tibqa' ma' Eliżabetta għal 3 xhur sakemm jitwielet it-tifel ta' Eliżabetta u Zakkarija Ġwanni, li mbagħad nafu bħala Ġwanni il-Battista li għammet lil Ġesu. U hemmhekk fejn karim il-Madonna tatina l-innu tagħha. Ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-quddiem kull nisel isejjaħ li ħinja. Hija l-mara tad-dulur anke fit-twelid ta' bina. Mhux biss id-dulur li ma kellix post aħjar fejn tweldu, imma wkoll id-dulur li ta' 40 jum meta tippreżenta l-Ġesu tisma' dik il-kelma fuq bina. Dan għad ikun sinjal li meruh.
li jċħduh. U x'mun iħares leha u jgħidilha inti sejf jinfidlek ruħek. Għalhekk fi ġbija tad-duluri insibu lill-Om ta' Ġesu bis-sejf għaliex itfakkarna f'din il-profezija ta' xmun li ingħatatilha meta t-tarbija tagħha Ġesu kellu biss 40 jum. Fil-festa tal-Gandlora ma niċċelebrawx biss lill-bina bħala d-dawl tad-dinja, imma niftakru li huwa mħabbar ukoll bħala sinjal li jmeruh u li ommu fuqha kien hemm il-profezija tad-dulur tagħha. U aħna llum ftit jiem qabel nibdew il-ġimgħa mqazza inħarsu lejha taħt is-salib ta' bina ma stħaċ mill-kundanna ta' Ġesu. Fil-qalb tagħha kienet taf min hu, kienet taf ukoll x'inhi l-missjoni tiegħu. L-Anġlu stess jgħidilha dan qed isalva lil ħutu minn dnubietom. U hi tissieħeb miegħu mhux fuq l-istess livell għax hu liben ta' Alla u hi l-qaddejja ta' Alla, ħlieqa ta' Alla, imma hija wkoll Omm Alla. Aħna nitlu fl-iskola ta' Marija nitalmu wkoll ma naħarbux mid-tbatija imma inbidluha f'imħabba. Tant nies li jħossuhom weħedhom meta fuqhom jiġi l-għawġ. Ikun xi jkun. Ejjew nitolbu l-grazzja bl-interċessjoni ta' Sittna Marija li aħna meta nilmħu lil min għandu bżonn l-għajnuna tagħna nagħmlu li nistgħu. Kultant insibuna f'sitwazzjoni diffiċli ma tkunx tista' tgħin il dak li jkun kif jixtiequ jew kif tixtieqi. Imma aħna nagħmlu dak li nistgħu fis-sewwa. Jekk xi ħadd jippretendi li biex tgħinu se tagħmel xi ħaġa mhux tajba, mhux dak il-mod kif tgħinu. Meta ngħidu allura li aħna nieħdu ssib ta' xulxin u li nkunu qrib dak li għandu bżonn jew dik li għandha bżonn l-għajnuna, ejjew nitolbu wkoll il-grazzja tal-kuraġġ li l-għajnuna li noffru tkun veru ta' ġid. Ġesu stess jgħidilna intom li intom nies ħżiena, jekk binkom jitolbok bajda se tagħtih serb. Le. Hekk ukoll il-missier li hu fis-smewwiet jagħti lill-uliedu l-ispirtu tiegħu li hu l-għajn ta' kull ġid. Ejjew nitolbu wkoll l-interċessjoni ta' Marija fuq id-dinja. Is-sib tagħna llum imur f'tant ommijiet, ġenituri, mhux ommijiet biss, u qraba, li akkawża tal-gwerer li jvenvnu madwarna qed jitilfu l-eżiż tagħhom. Tant żgħażagħ li jintbagħtu biex jinqatlu mill-għadu. Tant żgħażagħ, tant vittmi tad-deċiżjonijiet ħorox ta' nimilħix id-dinja. Ejjew nitolbu wkoll għall-omijiet li qed jibku l-uliedhom li mietu minħabba xi overdose ta' droga, jew inkella minħabba ċirkustanzi oħra. Madmuħ da' din il-mara dejn is-salib ta' bina naħsbu fid-dmuħ ta' tant ommijiet u missirijiet għax l-imħabba kultant tissarraf f'niket u f'lemm imma tibqa' mħabba. U llum imbirku in-niket ta' min iħobb u nitolbu li dak in-niket iħalli frott ta' paċi, ta' solidarjetà, ta' sliem bejnietna.
Ejjew nitolbu l-Om u dan ikun l-aħħar ħsieb tiegħi biex tressaqna lejbina Ġesu f'dawn il-ġranet qaddisa. Ibqgħu ċerti li l-ikbar ħaġa li lill-Om ta' Ġesu tagħtiha ferħ u sodisfazzjon hija li tarana nersqu qrib ta' bina. Li aħna nisimgħuha tajt imma nobduha bħalma qalet lill-qaddejja fit-tix ta' Kana, għamlu dak li jgħidilkom hu. Jekk aħna rridu nkunu devoti ta' Marija Addolorata, ejjew neżaminaw ruħna u qalbna u nitolbuha. Sitna Marija Addolorata, għallimna inħobbu lill-ibnek kif tixtieqna inti. Sa nistidinkom din il-festa tad-Duluri llum nitolbu is-Salve Reġina flimkien. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Eja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fih-ħnina tiegħek mulej ilqa' l-offerti ta' din il-familja tiegħek u jibdilhom fis-sagrament tal-fidwa tal-bniedem. Dan is-sagrament tal-fidwa dejn l-artal tas-salib kienet imsieħba bil-qawwa kollha ta' qalba il-Verġni Marija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem flimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex int fl-erf tal-providenza tiegħek, rid li ibnek tkun wieqfa ħdejn is-salib u hekk ittemm ġbijat tal-imoddi u tagħti xhieda ġdida ta' ħajja. Hemm ħdejn is-salib il-Verġni Marija tiddi bħala Eva ġdida biex kif kienet mara li tat sema fid-dnub, hekk ukoll tkun mara wkoll li tagħti sema ħajkollna l-ħajja. Ħdejn is-salib laqad bimħabba ta' lil bnedmin imxerda li bil-mewt ta' Kristu kienu reġgħu inġabru flimkien u hekk temmet il-misteru tal-Om Sion. Ħdejn is-salib kienet ġbija tal-Knisja, l-arusa ta' Kristu. Il-Knisja li jew tikkontempla l-Om Verġni qalbina, iżżomm sieħa l-kelma li tat lill-arus tagħha, l-ambeżza mit-teddid u lanqas imfarka mill-persekuzzjonijiet. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis,
Mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Għaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati għal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru salvana int, o salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mit-xokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħerna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Franġisku l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna palma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebol ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat li l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek jifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħlisni miħtieti kollha minn kull ħasen. Żomni dejjem fidili il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek
ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa.
nitolbu. Issa li tqarbilna bir-ran tas-salvazzjoni fiċ-ċekun tagħna nitolbuk mulej biex l-Ispirtu Paraklitu jimla l-Knisja tiegħek u jissawwab bil-kotra fuq il-ġnus kollha, għax dan kiseb Kristu il-Qassis il-Kbir tagħna bis-sagrifiċċju tas-salib waqt li ommu kienet imsieħba fil-passjoni tiegħu u li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika mill-Knisja ta' Ġiesu ġewwa l-Belt Valletta. Il-lejla inħeġġukom tipparteċipaw fil-purċissjoni bl-istatwa tad-Duluri li ssir f'diversi parroċċi madwar Malta u Għawdex. Żur il-website randan.knisja.mt biex tara fejn se jsiru l-purċissjonijiet tal-lejla. Il-lejla fis-6 ta' filgħaxija l-Arċisqof Charles Scicluna se jkun qed imexxi l-purċissjoni li toħroġ mill-Knisja ta' Ġiesu ġewwa l-Belt Valletta. Nitolbu flimkien. Omna Marija, għatina l-qalb tiegħek biex nimxu fil-passi tiegħek fil-mumenti l-aktar diffiċli ta' ħajjitna. Kun għalina wens, sors ta' kuraġġ u sosten ħalli qatt ma naqtaw qalbna. Kun inti li tqarribna lejn ibnek Ġesu għax it-tama tagħna hija biss fih.